Ħafna mit-traduzzjonijiet klassiċi jew kitbiet dwar il-mitoloġija bil-Malti saru minn Dun Viktor Xwireb, Ġiżwita li fost l-oħrajn qaleb għal-ilsienna l-Odissea u l-Iljade ta' Omeru, is-seba' traċedji ta' Sofokle u l-arti poetika ta' Aristotli. Huwa studja l-Latin, il-Grek u l-Filosofija fl-Università ta' Oxford. Kiteb ukoll enċiklopedija tal-mitoloġija li llum insibuha ppubblikata bħala parti mill-kullana kulturali. Imma qabel xejn, x'nifhmu bil-kelma mitoloġija? Bil-kelma mitoloġija nkunu qed nirreferu għal ġabra ta' miti ta' kultura partikolari. Jiġifieri dawk l-istejjer li jispjegaw il-ħolqien u d-drawwiet ta' niesa. Il-mitoloġiji li aħna l-aktar mitħla tagħhom huma dawk tal-Griegi u tar-Rumani. Żewġ mitoloġiji li ħadu ħafna minn xulxin u li għadhom jinfluwenzaw il-kultura popolari sal-lum il-ġurnata. Ngħidu aħna fil-kotba u l-films ta' Percy Jackson. Skont il-mitoloġija Griega, l-ewwel familja ta' Allat kienet dik tat-Titani. Familja li b'kollox kellha 11 wild: Oċean, Krius, Ċejus, Hyperion, Iapetus, Rea, Themis, Mnemosine, Febe, Thetis u Kronus. Rea u Kronus kellhom lil Zeus b'wild li dar kontrihom u kontra Hutom. Ġara li Zeus ħareġ rebbieħ kontra t-Titani u kastigom. Ma' din ir-rebħa ġiet stabbilita ordni ġdida għall-Allat Griegi, l-ordni tal-Allat ta' Olympus. Zeus ħatar lilu nnifsu bħala l-mexxej tagħhom u bħala l-Alla ta' Smewiet. Filwaqt li Hutu, Poseidon u Hades saru l-Allat tal-baħar u tas-saltna ta' taħt l-art. Ir-Rumani kienu influenzati qatih mill-mitoloġija Griega, tant li għal-bosta mill-Allat Griegi insibu l-ekwivalenti tagħhom fil-Latin. Zeus, pereżempju, isir Jupiter, Poseidon isir Nettunu u Hades isir Pluto. Insibu bosta ekwivalenzi oħra bejn il-mitoloġija Griega u dik Rumana. Ta' poplu romantiku li aħna, probabbli l-aktar li smajna biha hija Afrodite, l-Alla Griega tal-imħabba, li fil-mitoloġija Rumana insibuha bħala Venus jew Venere. Fil-sinna nsibu bosta referenzi għal mitoloġija Griega u Rumana, mhux biss fit-traduzzjonijiet ta' kitbiet klassiċi jew fil-kotba tal-istorja, imma anke fil-letteratura. Ngħidu aħna fil-poeżiji ta' Maria Gregganado u Achille Mizzi. Grazzi għal Dun Viktor Xwireb, għandna traduzzjoni u l-kompilazzjoni tal-ismijiet ewlenin fil-mitoloġija Griega u Rumana. U għalkemm xi drabi nsibu xi inkonsistenzi f'dawn l-ismijiet minn kittieb għal ieħor, il-kompilazzjoni ta' Dun Viktor Xwireb tista' servina ta' punt ta' tluq tajjeb. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.